Fil-ġimgħat li għaddew it-tmexxijata għandna kienet qed taħdem bla waqfien fuq għażla ta' proposti minn djar tal-produzzjoni u preżentaturi ta' fama u diġà stabbiliti f'pajjiżna. Fl-iskeda ġdida li tibda fi ftit tal-ġimgħat oħra se jkunu qed jingħaqdu mal-familja ta' Wan uħud mill-aktar preżentaturi favoriti flimkien mal-programmi tagħhom. Fost dawn għall-ewwel darba fuq Wan il-programm li kirix li għattini l-aktar programm segwit fi gżir Maltim il-programmi fuq l-istazzjonijiet kollha ippreżentat minn Andrija Kassar. Jingħadu wkoll ma' Wan ismijiet oħra familjari fosthom Mark Caruana, Clara Juice, Moira Delija, Polina Juice, Clara Juice Ordway u Mariella Sherry. Flimkien magħhom il-preżentatur u komiku tant popolari Ray Kalleja flimkien ma' Larissa Bonaċi. Dawn il-preżentaturi tant tal-qalb segwaġi tat-televiżjoni lokali għandhom jagħmlu l-iskeda ta' Wan għall-ħarifa u x-xitwa li ġejja fost l-aktar impenjattivi u popolari li qatt kellu dal-istazzjon. Aktar dwar it-tim il-ġdid ta' preżentaturi u l-programmi rispettivi tagħhom tkunu tistgħu issegwhom fil-jiem li ġejjin fuq Wan.